L-eku ta' issa, it-tema tal-wirja ta' xogħlijiet tal-artist Malti Chris Ebeyer fl-oratorju tal-Immakulata fil-Knisja tal-Ġiżwiti fil-Belt. Fil-ftuħ tal-wirja, Reverendu Dr. Nicholas Duble, rettur tal-Fondazzjoni tal-Knisja tal-Ġiżwiti, qal li l-arti mhijiex oġġett imma mezz ta' komunikazzjoni bejn l-artist u d-dinja ta' madwaru, bejn l-artist u min qed japprezza x-xogħol tiegħu. Espressjoni ta' dak li huwa lan tal-Fondazzjoni tagħna u għalhekk ta' pjaċir kbir għaliex lan tagħna huwa li nħallu dan il-post li bħal dejjem ħobb insejjaħlu il-benniena tal-kultura tagħna għaliex hawnhekk il-Ġiżwiti waqfu l-ewwel kulleġġ ġewwa Malta, nħalluh ikompli jitkellem permezz tat-talenti tal-poplu tagħna u hawnhekk għandna espressjoni mill-isbaħ ta' dan it-talent. L-iskulturi tal-artist Chris Ebeyer joħolqu dialogu fejn l-arti issir il-lingwa li tkellem lil bniedem. U juru xogħlijiet anke li huma kemm fil-porċellana, fil-bronz u fit-terrakotta b'espressjonijiet u temi differenti. L-idea li nagħti dan is-sens ta' anke espressjoni differenti biex anke wieħed ikun jista' jara l-aspetti differenti tal-arti tiegħi. Din il-wirja hija parti minn vjaġġusa permezz tal-programm L-Oratorji, il-Fondazzjoni tal-Knisja tal-Ġiżwiti qed tagħti spazju fejn jiltaqgħu il-kultura, l-arti u l-ispiritwalità. Il-wirja tal-artist Chris Ebeyer qed issir tul Mejju sal-ewwel ġimgħa ta' Ġunju.